Dieħel ġmielu l-ispirtu tal-miliet f'Ħaddingli, hekk kif sa tmiem din il-ġimgħa, din il-lokalità se tkun attrazzjoni allegra. Għat-tieni sena konsekuttiva, l-Għaqda tal-End Dingli se jerġa' jikser ir-rekord bil-kalzetta tal-miliet li hija twila 8 metru 18 ċentimetru u 4 metri u 20 ċentimetru mill-biċċa t'isfel. Din il-kalzetta kolorita li tinsab fi ġnien il-Mafkar hija tqila 50 kilo u hija magħmula minn drapp irriċiklat li nġabar mingħand ir-residenti Dinglin. Din il-kalzetta se tiġi mkejla sabiex tkun inkluża fil-Malta Records. Dwar dan tkellimna ma' Edim Zara li huwa ċ-chairman tal-Għaqda tal-End Dingli fejn spjegalna kif kull min se jattendi se jgawdi minn spettaklu sħiħ ta' divertiment immirat għall-familja kollha. Il-kalzetta minn ikun irid jaraħħa ġifieri għandha l-weekend sħiħ ħajkun hawn diversi attivitajiet kemm f'dil biċċa fejn qegħdin u f'post ieħor ġewwa Misraħ il-Mafkar illi għadu kif ġirranġat ġifieri u ddeċidejna li nagħmlu attività sabiħa hemmhekk billi ikun hemm kants fin ġifieri min irid jista' jiġi u kemm jara l-kalzetta kif ukoll igawdi l-ġnien u l-villaġġ illi ħajkun hemm diversi stalls, ġifieri min irid jixxi kant ikel ħelu. Kull min se jattendi, it-tfal se jkollhom l-opportunità li jirkbu ferrovija u jduru dawra mar-raħal ta' Ħaddingli. Dan il-vjaġġ se jwassalhom sal-villaġġ tal-miliet fejn hemmhekk se jsibu jilqgħu Christmas Father bir-regali għal din is-sena. Min-naħa l-oħra, dan l-ispirtu jinħassu wkoll fil-parroċċa ta' Santa Marija, hekk kif l-abbatini għaddejjin b'ħidma intensiva sabiex jagħmlu presepju mibni bil-ġabla u riċiklat u l-ġibs. Dwar dan tkellimna f'aktar dettall ma' Mattias Attart li huwa l-prefett tal-grupp ta' abbatini tal-istess parroċċa. Hawnhekk qed naħdmu fuq presepju li ser qiegħed ikun esebit fil-Knisja ta' Santa Marija Ħaddingli. Qegħdin naħdmuh bil-ġablow jikkonsisti f'diversi xeni differenti li tista' ssib madwar ir-raħal ta' Ħaddingli fosthom il-Knisja Parrokjali, il-Kappella ta' Santa Marija Madaljana fuq l-Irdum, il-Kappella ta' Santa Dominka, anki Razzett Dingli, San Pawl tal-Pitkali fost l-oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.